In this election, we have a chance to change the course of history. We're all in this fight. You, me, and Joe, together. What an awesome responsibility. Żgur rajtuha fuq il-midja soċjali fl-aħħar ġimgħat. Kamala Harris bħal donna kienet in-nifs li t-tellieqa presidenzjali fl-Istati Uniti kellha bżonn biex tersa aktar viċin in-nies. Dan l-istazzjon tkellem ma' Dinah Lee Seguna, illi qed issegwi studji avvanzati fid-Diplomazija u r-Relazzjonijiet internazzjonali dwar l-impatt illi qed tħalli Harris fuq il-kampanja. U bdejna mill-ovvju. Kamala Harris hija l-ewwel nominat għal din l-ola kariga ta' Karna John Skur, mara ta' Karna John Skur, illi dak l-aspett qed jattira wkoll grupp minoranzi illi taħt l-amministrazzjoni Trump ingħataw il-ġenb. Staqsejna wkoll kif il-karattru pjuttost relatabbli ta' Harris jikkontrasta ma' dak ta' Joe Biden, il-proponut tal-President Demokratiku tal-Istati Uniti. Biden għandu karriera vasta, jiġifieri dan għamel 8 snin iservi fl-amministrazzjoni ta' Barack Obama bħala l-Viċi President tal-Istati Uniti. Minn banda l-oħra għandek dik ix-xi ħaġa li ħalla Barack Obama warah l-inklusività u jresqulek il-Partit Demokratiku nomina daqshekk b'saħħitha ta' Kamala Harris. Seguna spjegat kif il-Partit Demokratiku Amerikan issa qed iħaddan l-istess riċetta li kienet ġabet suċċess lil Barack Obama. U minn banda l-oħra nazzarda ngħid li bin-nomina ta' Kamala Harris għandek simbolu tal-legat li ħallit li xtaqu li jħallu ovvjament l-amministrazzjoni ta' Barack Obama. Ħaġa oħra hija illi nemmen illi bla ma trid isek qed toħloq ċertu bidliet fil-Partit Demokratiku qed jiġi partit forsi iktar inklusiv. Spjegat ukoll għalfejn in-nomina ta' Harris niżlet tant tajjeb mal-poplu Amerikan. Titħares li il-karriera li għandha qudiema Kamala Harris. Jiġifieri din biss kienet hija avukat, prosekutur u hija well known ħafna għal każijiet li kienet resqet istess, biss ukoll hija l-Avukat Ġenerali tal-Istat ta' California. Jiġifieri hemmhekk diġà għandek persuna illi telet il-ranks nistgħu ngħidu amministrattivi tal-Istati Uniti. Fuq kollox, Seguna temmet tinnota wkoll li Kamala Harris tista' tgħid introduċiet kunċett frisk u kurjuż fil-politika Amerikana. Qatt m'hemmx identifikazzjoni jekk tappartjenix mal-grupp tal-moderati, mal-grupp tal-progressivi jew dawk idealisti. Allura nistgħu naraw bidla mhux mill-bidla mill-aspett ideoloġiku għal politikant illi għandu ideat u ideat b'saħħithom ħafna.